Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Nilqaw fostna lill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela fil-lokalità tax-Xewkija Għawdex. Il-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-vot. It-tnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Sinjuri Awċin, Maltin, Malta flimkien, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-vot. It-tnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida.
Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. nejxu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Sinjuri, is-sibt li ġej moru biħġarna nivvutaw. U nuru l-appoġġ tagħna lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien lill-Partit Laburista. Il-futur fidejk. Tibqa' bejn il-passat u l-futur. Aħna l-futur. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. nejxu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Tibqa' bejn il-passat u
Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu nħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrim żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-vot. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fil-lokalità tax-Xewkija Għawdex. Grazzi Għawdex! Grazzi Xewkija! Grazzi tal-merħba li qegħdin tagħtu lill-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela u lill-Partit Laburista. Insellmilkom u nilqakom għal din l-aħħar attività li se tkun qed tittella fil-Gżira ta' Għawdex brabta il-kampanja elettorali. Insellem ukoll dawk kollha li qegħdin isegwu minn fuq l-istazzjonijiet wan kif ukoll dawk li qegħdin isegwuna minn permezz tal-midja soċjali tal-Partit Laburista. Infakkar li nhar is-Sibt li ġej biex immorru nivvutaw lil kandidati tal-Partit Laburista kollha u nagħmlu dan kmieni. Infakkar ukoll biex daw kollha li ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom jistgħu jagħmlu dan sa għada f'nofs il-lejl u jistgħu jiġbruh mill-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali minn Naxxar u mir-Rabat Għawdex. Nagħtu bidu għal din l-attività u nistieden l-ewwel kelliem għal din l-attività l-kandidat Jonathan Attard biex jagħmel id-diskors tiegħu. Grazzi Xewkija u grazzi mill-qalb Għawdex tal-merħba li tajtuna. Għal-Partit Laburista Għawdex huwa tassew verament djamant f'nofs il-Mediterran. U aktar, kemm in-nazzjonalisti jgħidu li Għawdex huwa tagħhom, jien aktar jikkonvint li nhar is-Sibt li ġej intom lawċin ħad toħorġu tivvutaw u tivvutaw b'saħħa u b'fiduċja lill-Partit Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela. Ħbieb, kemm għandna biex inkunu kburin bil-partit tagħna, għamilna kampanja elettorali b'saħħitha ħafna, konna viċin tagħkom fil-pjazzezz, fid-djarkom u l-postijiet tax-xogħol. Ippreparajna manifest elettorali b'saħħtu bil-qalbu u bil-għaqal u mhux bħal ħadd ieħor li ħareġ verżjoni wara l-oħra tal-programm elettorali tiegħu. Iddiskutejna, iddibattejna ma' tal-Partit Nazzjonalista, issa però wasal il-mument illi b'umiltà nduru fuqkom u nitolbukom il-fiduċja. Ejjew nagħtu mandat b'saħħtu lill-Prim Ministru Roberta Bela ħalli flimkien inkomplu nibnu fuq is-suċċess kbir li kiseb pajjiżna. U il-Partit Nazzjonalista x'qed jgħidilna? Il-Partit Nazzjonalista qed jgħidulna biex nibdlu d-direzzjoni. U jiena lilkom hawnhekk il-koll preżenti
u l-dawk li kollha li qed isegwuna nistaqsikom, intom tridu tbidlu għad-direzzjoni ta' dan il-pajjiż. U jiena konvint li sibt il-poplu Malti u Awċi se jkun qed jibgħat messaġġ ċar li ma jridx ibiddilha din id-direzzjoni. Jien konvint li sibt se jintbagħat messaġġ ċar li l-poplu irid li l-gvern immexxi minn Robert Abela biex ikompli jibni fuq is-suċċess li sibna bħala pajjiż maqut għaliex il-kisbiet li għamilna bħala pajjiż huma xprunati mill-għaqda u l-għaqda jista' jiggarantija biss il-Partit Laburista mill-Gvern. Aħna l-kol maqudin wara l-mexxej tagħna Robert Abela. U d-deċiżjoni se nkunu qegħdin nieħdu nhar is-Sibt li ġej hija wkoll deċiżjoni bejn l-arroganza tal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech u l-umiltà tal-Partit Laburista ta' Robert Abela. Għaliex trid tkun arroganti biex tipprova tikkonvinċi lin-nies biex jażlu lilek tmexxi l-pajjiż billi tfakkarhom x'kienu jagħmlu gvernijiet nazzjonalisti. Gvernijiet illi għal aktar minn okkażjoni waħda il-poplu bat messaġġ b'saħħtu li ma jridhomx u ta' fiduċja lil Partit Laburista fil-Gvern. Għalhekk irdu joħduna lura fil-passat. U bat bil-banda l-oħra nisimgħu l-mexxej tagħna Robert Abela li bl-aktar mod eżemplari ngħid jiena jgħidilna li aktar ma tkun kbira l-fiduċja, aktar se tkun kbira l-umiltà. Fuq hekk biss li l-Prim Ministru tagħna ħaqqu vot b'saħħtu ta' fiduċja ħalli jkollu grupp parlamentari b'saħħtu warajh. U f'wieħed mid-diversi dibattiti politiċi li kelli matul din il-kampanja l-Partit Nazzjonalista biex jipprova jimpressjona bil-programm elettorali tagħhom, għallulna li l-programm elettorali tagħhom kien business plan. Għax biex jippruvaw jimpressjonaw l-ewwel jieħdu. Però sabiħa hija li fi 30 jum dibattitu wara l-ieħor nitolbu il-costings u baqgħu mingħajr costings. Illum lejliet elezzjoni ġenerali u wara li l-poplu uħud mill-poplu diġà beda jivvota ġew jippreżentaw b'mod maġġel xi figuri. Issa għejdu li jintom, kif jista' xi ħadd jinvesti f'negozju jekk ma jkunx jaf għal xi ġdieħel, ma jkunx jaf x'inhi n-nefqa. Issa wara li diġà bdew jivvutaw qed naraw li qed joħorġu jħarbxu xi figuri. Li kieku marru għall-eżami ċertament kienu se jfallu, bl-istess mod li fallew il-partit tagħhom. U aħna bil-vot tagħna nhar is-Sibt li ġej jridu nibagħtu messaġġ b'saħħtu li mhux se jnexxilhom ifallu lil pajjiżna. Il-Partit Laburista baqa' b'saħħtu u se jibqa' b'saħħtu għaliex il-Partit Laburista huwa l-partit li ġenwinament jaħdem biex jara lilek u l-familja tiegħek timxu l quddiem. U għala le, biex naraw il-kulħadd kemm jista' jkun jaqla lira u jagħmel kapriċċ. Aħna l-partit illi l-negozji tagħna mhux ngħiru għalihom imma niċċelebraw is-suċċess tagħhom. U l-manifestana li kelli l-opportunità bunur ngħid li nagħti s-sem tiegħu wkoll fit-tfassil tiegħu, dan huwa pjan b'saħħtu li se jagħti Għawdex u Malta aħjar għall-uliedna. Huwa pjan li se jassigura kwalità ta' ħajja aħjar, li se jassigura opportunitajiet għal kulħadd u pajjiż isbaħ. Dan il-pjan imma biex jitwetta għandu bżonn lilkom il-fiduċja tagħkom, il-vot tagħkom. Ejjew nkunu aħna li bil-vot tagħna niddeterminaw il-futur li rridu. Vot b'saħħtu favur il-Partit Laburista isarraf f'aktar xogħol, aktar ġid, aktar opportunitajiet għal kulħadd. Ejja ma nbidlux id-direzzjoni kif qed jgħidulna l-Partit Nazzjonalista. Ejja nkomplu nibnu fuq dak li għamilna għaliex dak li għamilna kien biss il-bidu. U għalhekk nappellalkom biex minkejja wasan nissa fl-aħħar momenti ta' din il-kampanja elettorali tkomplu tiddiskutu, titkellmu mal-ħbieb, mal-familjari tagħkom, fost l-oħrajn ma' dawk li forsi għadhom indeċiżi biex jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom.
Nappellalkom biex ma nħallux imqar persuna waħda li tħossa ignorata. Għaliex din mhijiex elezzjoni merbuħa, din hija elezzjoni li għad trid tintrebaħ. U rridu nkunu aħna bil-vot tagħna, bil-konvinzjoni tagħna li nrebħu din l-elezzjoni. Nrebħuha lil Partit Laburista, nrebħuha lil veru kaptan tal-Maltemp, lil dak li ġieħ minn kollox imma ta' kollox għal pajjiżna. Nagħtu rebħa lil Roberta Bela. Nagħtu rebħa lil dan il-moviment tal-għaqda u l-pożittività, lil dan il-partit aħmar nar bl-imħabba li għandu għal pajjiżna. Ejja ma nħallu l-ħadd jiddetermina il-futur li rridu u il-futur li ħaqna bħala pajjiż. Jekk nagħmluh aħna il-futur tassew jista' jkun sabiħ. Mela nissuktaw bil-ħidma mbirka maqudin bħala Malta waħda, Malta flimkien, il-futur huwa sabiħ. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw hemmhekk lil Jonathan Attar tad-diskors tiegħu, issa nistieden lil Mirjam Dalli biex tagħmel id-diskors tagħha waqt l-attività. Grazzi Għawdex, grazzi Malta. Issa ħanafżakom mill-bidu għax ġejja bil-preavviż. Maħnuqa. Immissa jiena stajt ma niġix nindirizzakom lejliet l-eluq ta' din il-kampanja elettorali. Kif stajt ma nkunx magħkom hawnhekk. U qiegħda magħkom hawnhekk għaliex irrid ngħid grazzi lil kull wieħed u waħda minnkom. Grazzi li jena għattu magħna f'din il-mixja sa mill-ewwel ġurnata. Grazzi lilkom li komplejtu magħna l-vjaġġ f'xi ħin jew ieħor. Grazzi lil qajtuna bidejkom miftuħa. Għax l-ewwel u qabel kollox aħna Għawċin u Maltin. Aħna uliet din l-art, uliet Malta u Għawdex. Għalina ma tamlinniex differenza. Min intom, jew min huma l-ġenituri tagħkom, ma tamlinniex differenza minn fejn intom, jew x'inhu il-kulur politiku li xi darba kelkom. Ara l-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista mhux bħalna. Bernard Grek, x'qalilna? Għalilna li l-laburisti giddibin, għalinna li l-laburisti kriminali, imma aħna ħallu lilhom joħolqu d-diviżjoni għaliex aħna rridu l-għaqda, ma rridux il-firda f'dan il-pajjiż. Arx ma Bernard Grek, jekk ma taqbilx miegħu jarmi klem. Ara x'għamlu ma' sħabhom l-ewwel ġurnata tal-kampanja elettorali. Aħseb u wara x'jagħmlu lil ħaddieħor. Bernard Grek tisimgħu da m'għandux narrattiva ta' min jaspira li jmexxi lil dan il-pajjiż. Imma moħħu biss biex jifret. U għalina din l-art xkejkna wis għażiża għalina. Maħna ser inħallu lil ħadd jifret lil dan il-pajjiż. Is-saħħa tagħna hija fl-għaqda. Partit Laburista, moviment b'saħħtu maqud f'appoġġ wieħed mal-Prim Ministru Roberta Bela. Tim wieħed jaħdem għal Għawdex u għal Malta.
għax aħna dal-pajjiż irriduh jimxi l-qudiem. Irriduh ikun suċċess għaliex inħobbuh. Dan huwa il-pajjiż li jien l-ewwel waħda għażilt li nġib lura lill-uliedi biex inrabbi l-żewġ uliedi fih. Il-pajjiż li għażilt li nirritorna leh mill-Parlament Ewropew għaliex nemmen fih, meta tkellimt mal-Prim Ministru Robert Abela, nemmen fil-potenzjal ta' niesu, nemmen fil-potenzjal ta' kull wieħed u waħda minnkom. Dan huwa l-Partit Laburista, il-partit li jemmen fil-potenzjal tal-Maltin u l-Awċin, il-partit li jemmen fil-potenzjal ta' kulħadd, il-partit li jemmen fik. U mhux qegħdin ngħiduh biss bil-kliem, qed nuruh bil-fatti fil-manifest elettorali tagħna. Għandna pjan ċar, għandna pjan maħsub, costed u fattibbli. 1000 proposta li lesti nimplementawhom kollha. Għaliex kif urejna fi żminijiet diffiċli ta' sfida, aħna mhux imparlaw. Aħna nimplementaw. Ħadd ieħor iparla, aħna nwettqu. Ħadd ieħor jipprova jaqtalkom qalbkom. Aħna nqawwulkom qalbkom għax nemmnu fikom. Ħadd ieħor jipprova jdaħħal id-dubju. Aħna nofrulkom stabilità. Għax għandna tim b'saħħtu li jieħu deċiżjonijiet fl-aktar żminijiet diffiċli. Kif għamilna u kif għadna qegħdin nagħmlu bil-weight supplement biex ipproteġejna l-impjiegi tal-ħaddiema u tas-self-employed. Kif għamilna u għadna qegħdin nagħmlu bl-investiment bla preċedent li qegħdin nattiraw lejn daw il-Gżejjer. Minkejja l-isfida tal-pandemija, s-sena li għaddit biss, approvajna mal-40 investiment dirett barrani ġdid. Aktar minn 60 miljun euro investiment. Issa ħankellimkom fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. X'ma nqawwux qalbna. Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena bl-isfidi kollha li għaddejjin minnhom. Diġà ħabbarna 125 miljun euro f'investiment barrani differenti. U se nkomplu naħdmu kif għamilna u għadnet namlu u se nkomplu namlu bid-deċiżjoni li nżommu l-prezzijiet tal-enerġija, tal-fuel u tal-gas stabbli minkejja kwalunkwe sfida. Għax aħna determinati. Aħna ma naqtawx qalbna, għax aħna dejjem se nkunu t-tarka tagħkom u mhux nitfgħu il-pis fuqkom. Għax aħna l-isfidi nidħlulhom, mhux nibżgħu minnhom. U dak li għamilna differenti, dak li għamilna l-aħjar għażla. L-enerġija u d-determinazzjoni tagħna li għal kull sfida li jkun hemm qudiemna bħala tim noħorġu b'soluzzjoni. U hekk ser nibqgħu nagħmlu jekk intom fis-26 ta' Marzu tmorru tagħmlu l-għażla tagħkom. Għax inħobbu l-itfal tagħkom daqskemm inħobbu l-itfal tagħna u rridu nofrulhom l-aħjar. Kwalità ta' ħajja aħjar, ambjent isbaħ, pajjiż isbaħ b'opportunitajiet għall-uliedna f'pajjiżna stess. U għalhekk l-investiment ta' 700 miljun euro fi proġetti ambjentali li se joffru spazji miftuħa u ħodor fil-lokalitajiet Maltin u Awċin, inkluż ukoll fir-Rabat Għawdex. Wieħed mill-ikbar proġetti li ser nkunu qed nagħmlu. Għalhekk proġetti innovattivi bħal proġett li ħabbarna l-bieraħ is-Siċċa fejn ser noħolqu ħabb għall-investiment sostenibbli f'pajjiżna. Għax meta ngħidu li importana minn kulħadd, verament nemmnuha. U lesti naħdmu sa mill-ewwel ġurnata biex nofrulkom l-aqwa u l-aħjar. Għalhekk li qegħdin naħdmu biex innaqsu t-tniġġis, nofru aktar inċentivi lill-individwu u lill-kumpaniji. Għalhekk li rridu nofrulek serħan il-moħħ, għax irriduk tgħix aħjar. Imma ħanamilha ċara, ma nistgħu nieħdu xejn for granted.
U l-għażla hija ċara. Bejn dak li nipproponu aħna, b'1000 proposta li jistgħu jsiru realtà, u dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista. Illum, jumejn qabel l-elezzjoni, irrealizzaw kemm il-wedi li qegħdin jagħmlu se jiswuhom. M'għandhomx għaġla, about time ukoll. Għalhekk li ma nistgħux nirriskjaw li nħallu l-futur ta' dan il-pajjiż fidejn minn lanqas għandu viżjoni ta' kif ser iwassal sa nhar is-Sibt, aħseb u wara kif ser imexxi l-pajjiż fil-5 snin li ġejjin. Xi fisser għalina pajjiżna, xi fissru l-Gżejjer tagħna, Għawdex u Malta. Għalina pajjiżna huwa l-post li mmorru fejn immorru l-barra minn xtutna ma nistħu qatt ngħidu li aħna Maltin. Ma nistħu qatt ngħidu li din Malta tagħna li l-bandiera bajda u ħamra hija l-bandiera ta' kull wieħed u waħda minna. Minu gburi pajizu dejjem biss jista' verament imexxi lil pajjiż b'imħabba u dedikazzjoni għax dan il-pajjiż huwa l-futur tiegħi u l-futur tagħkom. Dan il-pajjiż huwa l-futur ta' uliedi u l-futur ta' uliedkom. Għalina din l-art tfisser kollox u għal din l-art namlu kollox. Għalhekk Malta flimkien għax inħobbu lil pajjiżna maqudin tim wieħed flimkien mal-Prim Ministru Roberta Bela bi proposti u bi pjan ċar ta' fejn irridu mmorru. Imma għandna bżonn lilkom, kull wieħed u waħda minnkom biex verament flimkien lil dan il-pajjiż nofrulu l-isbaħ futur. Grazzi ħafna. Grazzi Mirjam. Issa, sinjuri, bi pjaċir nistieden lill-Prim Ministru ta' Malta u mexxej Laburista Roberta Bela biex iwassal id-diskors tiegħu din l-aħħar attività f'Għawdex matul din il-kampanja elettorali. Il-Prim Ministru. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Grazzi, Għawdex. F'daw l-aħħar jiem, sħabi u jien, tkellimna magħkom fuq il-futur illi qegħdin naraw għal din il-gżira. Spjegajnilkom li iż-żmien li Għawdex jibqa' fil-periferija issa spiċċa. U rejna bil-fatti li aħna npoġġu lil Għawdex fiċ-ċentru tal-politika tagħna, fil-qalba tad-deċiżjonijiet li nieħdu ta' kuljum. Ħadd ieħor tiftakru li Għawdex kien qisu tiegħu u għalhekk li kien jieħdu for granted. U mbagħad meta l-Għawċin kienu jiffaċċjaw xi problemi, dejjem kienu jiġu b'xi skuża lesta biex jagħtu qisu impressjoni li ma jistgħu jagħmlu xejn. Niftakar li wkoll li se jibdew iġibuli l-iskużi meta bdiet il-pandemija. Kienu qalu li Għawdex mhux l-ewwel priorità prim, dak jiddependi wisq fuq it-turiżmu. Għal Għawdex hekk kienu qalu li issa jiġi żmien jiebes.
niftakru qisu l-bieraħ dak l-episodju. U l-istess bħalma niftakar kemm kont mill-ewwel irrifjutajt dik l-iskuża b'mod mill-aktar ċar. Għalija tweġiba kienet tant ovvja. Qedtilhom jekk Għawdex se jiffaċċja sfidi akbar, mela allura se nagħtu għajnuna akbar. U minn dakinhar jekk daħħalna skema l Malta, għal Għawdex insistejt li tkun aktar ġeneruża. Minn dakinhar jekk kien hemm proġett f'Għawdex li kien ilu propost imma mhux inwettaq, insistejt li jsir minnu fih. Lill-Ministri Għawċin, lill-laqdiet Għawċin ukoll dejjem ma fasthom biex jiġu b'aktar idejat u inizjattivi. U biex ngħid kollox ukoll, dawn qatt ma ddiżappuntawni. Tibqgħu timmeraviljawni kemm hemm talent, ħeġġa u għerf li għandkom li fuq u nistgħu nibnu Għawdex aħjar. Għalhekk illum nitlobkom iċ-ċans li din it-trasformazzjoni pożittiva ngħixuha flimkien. U għax hemm intu fija u tajtuni ċ-ċans li naħdem għalikom, għandi l-privileġġ li fl-aħħar sentejn sar l-akbar investiment tal-Gvern f'Għawdex. Għandi l-privileġġ ukoll li fl-aħħar sentejn l-aktar li hawn xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. Għandi l-privileġġ li f'da żmien lanqas li hawn qatt f'Għawdex. Iva, kont magħkom fil-qilla tal-pandemija. Iva, se nkun magħkom aktar issa f'din ir-rebbija. Rebbija li se tarana nġeddu l-Gżejjer tagħna. Għawċin, lestu ruħkom biex tkunu fuq ta' quddiem fl-irkupru ta' pajjiżna. Għawdex se jkun l-ewwel parti minn pajjiżna illi jsir climate neutral. Se tkunu l-ewwel f'pajjiżna fil-qalba diġitali. Miegħi tafu fejn qegħdin. Kont magħkom fi żmien meta Għawdex kellu l-aktar bżonn. Meta il-preżent kien meddet, aħna assigurajna l-futur. Għalhekk se nkun magħkom fi żmien meta flimkien se nibnu l-isbaħ futur. Dan b'1000 proposta li flimkien se nagħmluhom 1000 kisba ġdida l-pajjiżna. Tafu, fil-manifest tagħna Għawdex jissemma 300 darba u għandna 53 proposta diretti għalikom biss. Id-doppju ta' dak li hemm fil-5 verżjonijiet li għandu l-Partit Nazzjonalista fil-manifest tagħhom. Għandna mpenċar mbagħad li il-ġid ras għal ras f'Għawdex jaqbes il-medja Ewropea. Aktar minn 162 miljun euro fondi Ewropej li se jkunu investiti f'Għawdex. Mbagħad kull inċentiva li ndaħlu f'Malta n-negozji f'Għawdex tkun 10% aktar ġeneruża. Għotja cash grant ta' 30,000 euro lil dak il-first time buyers li jixtru proprjetà f'Għawdex li tkun f'UCA. 50,000 euro għal kull startup Għawċija fis-settur diġitali u għal kull investiment f'Għawdex tax credit ta' 40% tal-ammont investit. Unkompli, warehouse park ġdid hawnhekk fix-Xewkija għas-self-employed Għawċin. ċentru ġdid ta' eċċellenza għar-riċerka. Konnettività aqwa bejn iż-żewġ gżejjer
u wieħed mill-akbar spazju ħodor fl-urban fil-gżejjer tagħna. U magħna tafu li kull ma nwedu se nwettquh. Terms and conditions fil-manifestana mhux bħal ħadd ieħor m'għandniex qed nitolbu biss ħaġa waħda biex kull proposta nagħtuha l-ħajja qegħdin nitolbukom biex nhar is-Sibt tmorru tivvutaw kmieni għal dan il-partit. Ivvotaw u vvotaw kmieni. Fl-aħħar sentejn ma konniex perfetti, imma konna magħkom dejjem. Issa qed nitlobkom b'umiltà biex tkunu miegħi. Għandi bżonnkom ħalli nkun flimkien mat-tim li nwettqu dan il-ġid għalikom. Naf li hemm dawk li qed jgħidulkom ibqgħu id-dar. Ma jridukomx li tkunu parti mid-deċiżjoni ta' nhar is-Sibt. Naf li hemm dawk ukoll li qed jgħidulkom li ma hemm bżonn mandat b'saħħtu. Tafu xi jridu dawn? Fil-verità daw irridu li jċaħdukom mis-saħħa tagħkom. Fil-verità dawn iridu li tonqos bil-mod il-mod ir-rieda favur il-bidla. Iridu li jkunu jistgħu jerġgħu jgħidu li għawdex huwa tagħhom. Iridu li jerġgħu jibdew joħdukom for granted. Għawċin ifmu is-saħħa tagħkom. Tħallux lil min iddajjef il-konvinzjoni tagħkom. Tafu magħna fejn qegħdin. Tafu kif se tkunu wara s-26 ta' Marzu jekk tatuna l-fiduċja. Insaqsikom, lesti titilfu dan kollu? Lesti li minfloki bħala Prim Ministru jkun hemm Bernard Grech? Lesti li jmexxu lil Għawdex ikun hemm Chris Said u Joe Ellis? Jekk tisimgħu minnhom u tibqgħu id-dar jew tħassru l-vot dak li hemm lesta likom li Għawdex jerġa' lura fil-passat. Fi żmien meta mexxew dan in-nies Għawdex kien l-unika parti ta' pajjiżna li marret lura wara li dħalna fl-Unjoni Ewropea. Taħt it-tmexxija tagħna ilkom 5 snin tikbru aktar ekonomikament minn Malta. Lanqas pandemija ma waqfet lil Għawdex. Aħseb wara x'se jirnexxilna niksbu issa li bdiet rebbija li se ddaħħalna ġewwa fażi ġdida. U hemm ħafna wkoll, hemm ħafna li qegħdin jippruvaw ibeżżaw u jgħidu imma dan kif jista' jseħħ. L-istess nies li kienu jippruvaw ibeżżaw fl-2013. Dakinhar ħanfakkarkom ftit, kienu jgħidulna idrawhom il-kontijiet għolja u rejnihom flimkien li l-kontijiet setgħu jorħsu. U llum x'qed jgħidilna l-Partit Nazzjonalista? Il-prezzijiet barrolew issa jolew ukoll. Jekk nibqgħu flimkien nurruhom li l-kontijiet se jibqgħu stabbli.
Fl-2013 ukoll kienu ippruvaw ibeżżaw li l-manifest tal-Partit Laburista kien se jwassal għal bailout. U rejnijhom flimkien li mhux talli ma kellniex bżonn bailout talli ġibna surplus wara l-ieħor. Illum, x'reġgħu qed jgħidu llum? Qed jgħidulkom wara pandemija bħal din u bi gwerra fl-Ukranja. Insew il-manifesti qed jgħidu, stennew il-piżijiet. Jekk nibqgħu flimkien nuruhom li 1000 proposta jistgħu jsiru 1000 kisba ġdida. Għaliex jekk is-sibt nibqgħu maqudin bħala forza għas-sewwa li aħna xejn mhu se jwaqqafna. Tħallux lil min jikkonvinċikom differenti. Ibqgħu emnu fikom infuskom. Ibqgħu emnu fis-saħħa tagħkom f'dan il-moviment. Ibqgħu emnu fina kemm għad irridu niksbu suċċessi flimkien. Bħalma ġibna trasformazzjoni fl-ekonomija tagħna. Issa jmiss li nġibu trasformazzjoni fl-ambjent tagħna. 700 miljun euro fi proġetti ambjentali ħalli nġibu n-natura pażbot minn djarkom. Bidla ambjentali li mhux se tkun ta' pis għalikom iżda l-aqwa opportunità li qatt gawdejtu minnha. Miżbliet li se jsiru ġonna, toroq li se jsiru parks urbani, spazji griżi li se naqilbuhom fi spazji ħodor. Għawdex ġa sabiħ, imma jekk tatuna mandat ġdid nagħmluh anke isbaħ. U dan nagħmluh fil-waqt li nkomplu nkabbru l-ekonomija. 300 euro aktar fi bwietkom ir-roħs tat-taxxi. 10,000 euro għal first time buyers ħalli ngħinuhom iħallsu s-self tagħhom. 15 euro fil-ġimgħa żieda għal pensjonanti kollha. Garanzija tfal bżieda fiċ-Children's Allowance, support għall-attivitajiet ekstrakurrikulari u għotja lil min ikompli jistudja. U bil-proposti tagħna għandna fil-manifest familja b'żewġ titfal se tara titjib fuq medda ta' 5 snin ta' 9,000 euro jew saħansitra aktar. U bil-proposti tagħna ħankompli nsemmi koppja pensjonanti fuq pensjoni waħda se jaraw titjib fuq medda ta' 5 snin ta' 10,000 euro jew aktar. Magħna tafu fej qegħdin. Ejjew ninaqdu flimkien għal darb'oħra. Ejjew ninaqdu flimkien biex nirranġaw dak li sar ħażin fil-passat. Ejjew ninaqdu flimkien biex nibnu Għawdex u Malta li rridu għal uliedna. Flimkien maż-żgħażagħ, flimkien mal-kopji, flimkien mal-pensjonanti. Malta, flimkien il-futur sabiħ, il-futur fidejk. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela li kien fostna l-awtin fil-lokalità tax-Xewkija. Nhar is-Sibt noħorġu nivvutaw u nappoġġjaw lill-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela u lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Il-futur fidejk. Nerġa' nfakkar biex dawn kollha li ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom jistgħu jagħmlu dan sa għada f'nofs il-lejl mill-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali min-Naxxar
jew mir-Rabat Għawdex. Nar is-Sibt li ġej nħorġu nivvutaw u nażlu il-futur għal pajjiżna u l-Partit Laburista. Nistedinkom għada għall-aħħar Masrali Team Malta fl-MFCC ta' għali mis-sitta ta' filgħaxija il-qudiem. Grazzi Għawdex, grazzi Malta, Malta flimkien. Il-kumplament tal-lejla tajba u grazzi tal-li kontu magħna hawnhekk fil-lokalità ta' Xewkija Għawdex. Grazzi Sinjuri. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistriem żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed għal prosperità ġdida. Il-ħajja sabiħa u rridu